Allura sem, illek ma tarax film tajjeb jew? U jien mhux dejjem films fuq pumpira u tifi tan-nar nara ġew. Tgħid li xejn imma dak ix-xogħol jaffaxxinani wisq. Kif qatt ma tħajjar tapplika biex tidħol volunteer mad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili? Għall-inqas hekk tieħu idea aħjar ta' x'jinvolvi x-xogħol ta' pumpier fir-realtà? Le minn daqshekk ili mħajjer kieku, imma biex xogħol li kelli qabel kien impossibbli li nidħol għall-impenn bħal dak. Issa li għandi aktar ħin fuq idejja, naħseb li veru wasal iż-żmien li nitfa' applikazzjoni. Sewwa tagħmel? Biex tapplika veru faċli, naħseb taf xi trid tagħmelu? Iva tam, kemm nimla l-forma online minn service.gov.mt jew mill-Mall Tabs u nistenna li xi darba l-ħolma tiegħi titwettaq.